Ivan it-tini Rodney. Bim, Ivan. Toħroġhom meta ngħidkom. Mhux toħroġhom qabel. Sejta bil-logħba. One, two, three, four, five. Mhux jogħba, tlaqna. Hija ta' konna Mela ġi Ivan, ara tlaqna. Mela, Ivan, dan huma mistoqsijiet li għandhom x'jaqsmu għal ċina. Taqna? Mela. Lima u dak il-ġobon daħħal rasek, Ivan, ruħi. Lima u dak il-ġobon nazzjonalist. Nazjonalist. Nazzjonalist. Isa Ivan ma tlieta. Lima ġobon jista' jkun nazzjonalist. Tlieta. Ċis imma xiex. Bħalissa. Bħalissa. Ġobon taħlet Tursina. Ox, Tursina. Blue cheese. Rodney. Aqla, bela, Rodney mu postu. Lima kelb huwa dejjem bin-namra. Lima kelb dejjem. Bravo! Ivan! Lima frotta tixbaħ lil Franco De Bono. Franco De Bono bħalissa. Franco De Bono. Franco De Bono. Boċċu naħseb. L-avukat Franco De Bono lima frotta tisbaħ lil Franco De Bono. Tejnokx, tlieta, tnej. Għandawar. Ħana, senna. Naħseb l-ċirasa. U xċirasa. Ġebu l-għuaj! Signori, għana marru għal-waffa zaħira ta' riklami fejn. L-unika bniedem li jilab pie in the face.